Anke jekk b'diffikultà id-deputat Nazzjonalista Tonio Fenech kompla jiddefendi l-uffiċjali pubbliċi li għalfuh b'tarif sensittiv permezz ta' Google Group li issa sar magħruf bħala grupp ta' spjunaġġ. Waqt il-programm Realta li ddiskuta dan il-każ żvelat mit-torċa, Tonio Fenech qal li x-xogħol li għamlu l-uffiċjali kien fuq bażi volontarja u inizjattiva privata. Mistoqsi dwar il-fatt li f'ħin tax-xogħol imħallas mit-taxxi tal-poplu kienu qed jaħdmu għalih, Tonio Fenech kellu skuża f'jakka. Fix-xin kidbu l-emails Għanna skont l-emails li ġew pubblikati. kun ċar, l-akkuża li qed issirilhom mhux li batu li xi email waqt il-ħin tax-xogħol. Jekk fil-każ irdu jduru l-emails ta' kulħadd, għax naħseb se jsimu emails privati anke mingħand il-Prim Ministru jkun kiteb lill-mara tiegħu. Iżda qar minn hekk emails li ħarġu dan l-aħħar juru li dawn l-uffiċjali għaddew tarif sensittiv. Dettalji dwar banek privati u diskussjonijiet bejn l-Uffiċċji tal-Istatistika ta' Malta u ta' Brussell. Tonio Fenech baqa' jsostni li ma kien hemm ebda tarif sensittiv. Anke meta fil-programm id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela beda jaffaċċjah bil-fatti. L-MFSA nerġa' ngħid. U l-istatistika. Tonio Fenech iddefenda wkoll id-dikjarazzjoni li jagħmel f'waħda mill-emails fejn talab l-istqarrija tinkiteb bl-Ingliż bilan li tinqabad mill-Eurostat. Dan għax skontu l-Oppożizzjoni qiegħda hemm biex titfa' dubji fuq l-istqarrijiet tal-Gvern, dikjarazzjoni li kienet segwita b'attentat ieħor fjak biex idawwar l-attenzjoni minn fuq il-kontenut tal-emails. Xi tfisser bi ddaħħal id-dubju? L-Oppożizzjoni biex inkollu tipprova iddaħħal dubju fuq ċerti statements tal-Gvern hemm xi sorpriża dwar din bis-serjetà. Dawn huma l-ispjunaġġi. Kien hemm mument dejn nistaqsi jekk jien suppostu x'ta niġi b'xogħol fis-swed binduċċali isni James Bond noqgħod hekk tajjeb għax din akkuża tal-ispjunaġġi bdejt ngħid it-tifel meta semani għalli you're in the Secret Service. Naf xi ma ġatlu yes, became the James Bond of Malta. Tajjeb.